Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba tal-Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Inġma'na hawnhekk dalgħodu f'dan is-santwarju għażiż tal-Madonna ta' Pino biex niċċelebraw flimkien l-Ewkaristija mqazza. Illum qegħdin niċċelebraw il-festa tal-konsagrazzjoni tal-Katedral. Qabel ma nieħdu sehem fil-quddies ejjew nagħrfu ħtijietna u nitolbu maħfra tagħhom. Se nofru dan is-sagrifiċċju tal-quddiesa għall-erbieħ ta' Brian, David u Joe. Int li għaddejt minn fostna tagħmel il-ġejt u tfarraġ u taħfer lil kulħadd mulej ħniena. Int li ma tridx il-mewt tal-midneb imma li jindem u jgħix Kristu ħniena. Int li dejjem toffrilek innifsek lill-Missier b'sagrifiċċju għall-fidwa tagħna mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-dubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Glorja l-Alla fil-għoli ta' smewwiet u paċi fl-art lill-bnedmin ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ. Irrodulek ħajr għal glorja kbira tiegħek. Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox. Mulej Iben waħdin Ġesu Kristu. Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier. Int li tneħħi id-dubiet tad-dinja ħenna ħarina. Int li tneħħi id-dubiet tad-dinja il-qatt tal-btana. Int li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna ħarina. Għaliex int waħdek qaddis, int waħdek mulej. Int waħdek l-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Nitolbu. U Alla inti tħejji għalik kamara għal dejjem mibnija b'ġebel ħajju magħżul. Kattar fil-Knisja id-doni tal-grazzja tiegħek biex il-poplu fidejl jibqa' jikber dejjem għal bini ta' Ġerusalemm tas-sema. Bibnek Ġesu Kristu siedna li hu Alla u miegħek jgħix fi Saltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ewwel ktieb tas-Slatin. F'dak iż-żmien Salamun wieqaf quddiem l-artal tal-mulej quddiem il-ġemma kollha ta' Iżrael fetaħ diraħ beraħ lejn is-sema u qal: Mulej Alla ta' Iżrael, la fis-sema, il-fuq u lanqas hawn isfel fl-art ma hemm Alla ieħor bħalek, għaliex inti lil dawk il-qaddejja tiegħek li jimxu fil-preżenza tiegħek b'qalbhom kollha ma tiksrilhomx il-patt li għamilt magħhom. Lanqas ma tonqsilhom mill-imħabba li dejjem urejthom. Imma tgħid sewwa li Alla se jgħix fuq l-art, ara, lanqas biss ismewiet u smewwiet ta' smewwiet ma jesgħuk aħseb wara dan id-daqsxejn ta' tempju li bnejt jien. Għati widen għalhekk mulej Alla tiegħi għat-talba u s-supplika tal-qaddej tiegħek. Għati widen għall-lajta ta' ferħ u t-talb li dan il-qaddej tiegħek qiegħed iressaq illum quddiemek. Lejlu nar ħarstek taqlaħħiex minn fuq dan it-tempju, minn fuq dan il-post li għalih int kontet ismi ikun hemm. Isma' it-talba li għamillek il-qaddej tiegħek għal dan il-post. Isma' mela din is-supplika li l-qaddej tiegħek u l-poplu tiegħek Iżrael sewwa sew f'dan il-post qegħdin jagħmlulek. Ismana int mis-sema fejn int toqgħod. Ismana u aħfrilna. Il-kelma tal-mulej. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Tixxenna u tinfena ruħi għat-tempju tal-mulej, nanni ferħan bruħi u ġismi lill-Alla il-ħaj. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Sal-għasfur isib fejn jammar u l-ħuttafa ssib il-bejta ħdejn l-artali tiegħek, hemm qiegħed iż-żgħar tagħha, mulej tal-eżerċti, Sultan u Alla tiegħi. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti.
Ħenjin dawk li jamru f'darek u ma jfaħruk għal dejjem, ħares u Alla tarka tagħna, ħares lejn is-Sultan il-midluk tiegħek. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Għax jum wieħed fit-tempju tiegħek aħjar minn 1000 jum f'post ieħor, aħjar noqgħod fuq l-adba ta' dar Alla tiegħi milli nammar fit-tinet tal-ħżina. Kemm hija għażiża d-dar tiegħek mulej tal-eżerċti. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej jgħid fid-dar tiegħi min jitlob jaqla, min ifittex isib u min iħabbat jiftħulu. Alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien Ġesu daħal Ġeriko u kien għaddej mit-triq. Mela ikun hemm raġel jismu Zakkew. Dan kien wieħed mill-kapijiet tal-Pubblikani u Kienani. Kellu xewqa li jara min kien Ġesu, imma ma setax minħabba l-folla billi kien raġel qasir. Għalhekk mar jiġri l-qudiem u xxabbat masira ma' siġra tat-tin selvaġġ, għax minn dik in-naħa kien se jgħaddi. Ġesu kif wasal hemm ħares il fuq qallu Zakkew wiesa inżel minn hemm, għax illum jaħtieġ li noqgħod għandek. Dak niżel bla telf ta' żmien u kollu ferħan laqgħu għandu. In-nies meta rawh il-koll bdew igegmu bejniethom u jgħidu li għand wieħed midneb daħal jistrieħ. Imma Zakkew wieqaf qal lill-mulej, ara mulej, nofġidi se nagħtih lill-foqra u jekk jien qarraq b'xi ħaġa lil xi ħadd irrodlu għal 4 darbiet iżjed. Qallu Ġesu, f'din id-dar illum daħlet is-salvazzjoni. Għax dan ir-raġel ukoll huwa bin Abraham, għax bin il-bniedem ġej jfittex u jsalva lill-mitluf. Il-kelma tal-mulej tifħejr lilek Kristu. Ħanoqgħdu minuta bil-qiegħda. Kif qed illum qegħdin niċċelebraw il-festa tad-dedikazzjoni tal-katedral. Ara fil-knejjes niċċelebraw ħafna festi. Imma l-aktar fundamentali hija l-konsagrazzjoni tal-Knisja. L-aktar importanti fis-sena liturġika fil-parroċċi mhix il-festa titolari, imma l-konsagrazzjoni tal-Knisja, għax hija l-bażi tal-festa. U llum qegħdin niċċelebraw il-konsagrazzjoni tal-katedral. Ara, saret bħallum fil-11 ta' Ottubru ta' għawdex qegħdin ngħidu. Fil-11 ta' Ottubru 1716. Dakinhar kienet il-festa tal-Madonna ta' Marija Omm Alla. Kienet l-unika festa tal-Madonna jisu l-unika domma dak iż-żmien. Fil-ċittadella diġà kien hemm knisja, kien hemm speċi ta' parroċċa. Fl-1299. Imbagħad aktar il-qudiem fl-1435 saret matriċi. X'jiġifieri matriċi? Bdew jinqatgħu il-parroċċi minnha. Matriċi hija Omm jiġifieri. Mela mill-parroċċja tal-katedral bdew jinqatgħu parroċċi, jien naf l-Alb, ix-Xewkija. U bdew jinqatgħu il-parroċċi bil-mod. Tajjeb? Għalhekk matriċi. Imbagħad 10 snin wara, fl-1445, saret kolleġġjata. Xi tfisser kolleġġjata? Kolleġġjata jfisser ikollok grupp ta' qassisin.
li kull jum jew kull nhar ta' ħadd jgħidu t-talb flimkien. Dik hija kolleġġata. Ara fil-katedrali jkun hemm dak li jgħidulhom il-Monsinjuri. Il-Monsinjuri mhux qegħdin biex jilbsu l-aħmar u jilbsu sabiħ u le mhux hekk. Ix-xogħol tal-Monsinjuri huwa li jiltaqgħu kull jum jgħidu t-talb flimkien u jitolbu għalina għall-poplu. Ara, dik hija kolleġġata, anki parroċċi oħra huma kolleġġati. Jien naf l-Alb, in-Nadur, ix-Xara. Huma kolleġġati. Kolleġġati, u ż-żebbuġ. Kolleġġati, x'jiġifieri? Hemm grupp ta' ngħidulhom kanoniċi. Il-katedrali huma Monsinjuri u fil-parroċċi fejn hemm il-kolleġġata huma kanoniċi. U anke dawn huma obbligati li jiltaqgħu biex jitolbu flimkien. Ara, biex jitolbu għalina, jitolbu għall-poplu talla. Kemm hija ħaġa sabiħa. Illum qegħdin niċċelebraw din l-għaqda, ara, l-għaqda mal-katedral. Aktar tard imbagħad fl-1864 saret katedral, x'jiġifieri? Katedral jiġifieri fejn hemm is-siġġu tal-isqof. Katedra tfisser siġġu. U fl-1864 Għawdex sa djoċesi għalih, mela awtomatikament il-Knisja tal-Katedral, il-Knisja tal-Kolleġġata tal-Matriċi saret katedral, il-post minn fejn jallem l-isqof. Kieku kelli nistaqsikom fejn hu l-Katedral ta' Ruma. Il-Katedral ta' Ruma li minnu? X'inhi? San Pietru, il-Vatikan, le. Il-Katedral ta' Ruma mhux San Pietru, imma San Ġwan il-Lateran. San Ġwan il-Lateran huwa il-Katedral ta' Ruma u għalhekk il-Papa kull sena imur jagħmel xi funzjonijiet importanti. San Ġwan il-Lateran, hemmhekk il-Katedral ta' Ruma. U il-knejjes kollha tad-dinja maqudin mal-Lateran. Ara, hemm għaqda, jekk tinnutaw anke l-knejjes tagħna, il-knejjes antiki parrokjali, kollha jħallsu lejn il-katedral, ara. Innutajtu xi darba? Il-knejjes parrokjali iħallsu lejn il-katedral. Jien naf in-Nadur, ix-Xara, San Nat, San George, ma nafx iż-Żebbuġ. Il-knejjes parrokjali l-antiki kollha jħallsu lejn il-katedral. Għaliex niċċelebraw il-katedral, il-konsagrazzjoni tal-katedral? Għax aħna mhux kulħadd ta' rasu, kulħadd Repubblika, imma aħna maqudin kollha ma' xulxejn. Aħna maqudin kollha ma' xulxejn. Kemm hija ħaġa sabiħa. Maqudin mal-katedral, il-katedral maqud mal-Papa, ara, mhux kulħadd li jfettillu. Kemm hija ħaġa sabiħa li llum qegħdin niċċelebraw dejn il-festa tal-lum, tal-katedral, konsagrazzjoni tal-katedral, nitolbu lill-Alla biex ikompli jbierek id-djoċesi tagħna, is-saċerdoti, ir-reliġjużi u l-poplu kollu talla. Aħna nfakru llum il-jum tal-konsagrazzjoni tal-Knisja Ewlenija tad-djoċesi tagħna fejn l-isqof għandu l-katedra tiegħu, nitolbu lil Mulej li rid iwaqqaf il-Knisja tiegħu fuq is-sisin tal-Apostli u ngħidulu: ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej, ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej. Għall-Knisja f'Malta u f'Għawdex biex taħt it-tmexxija tal-isqof tal-isfijiet tagħna tibqa' sħiħa fil-fidej u maquda fl-imħabba nitolbu. Ftakar fil-Knisja tiegħek Mulej. Għall-mexxejja ta' pajjiżna sabiex ħarsu l-valuri nsara li sawru s-soċjetà tagħna nitolbu.
għal foqra u għal kull min qiegħed ibati sabiex ikomplu jsibu fl-istituzzjonijiet tal-Knisja kenn u għajnuna nitolbu. Għalina l-koll sabiex bħal ġebel ħaj tal-Knisja nimbnew f'tempju li jkun joġob lilek nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll ġejna għal din l-Ewkaristija tina li nkunu ġebel ħaj fil-Knisja tiegħek nitolbu. Ismana? Nitolbuk mulej għal daw kollha li qegħdin niċċelebraw dan is-sagrifiċċju tal-Quddiesa, Brian, David u Joe biex tinsaħtijietom kollha u twassalhom fid-dawl u lena ta' dejjem nitolbu. Nitolbuk mulej għal daw kollha li se niltaqgħu magħhom illum. Għal dawk li għallunna biex nitolbu għalihom, jew għednihom it-talb tagħna. Nitolbu mu speċjali għal morda, kemm dawk li jinsabu fl-isptarijiet, kif ukoll dawk li jinsabu fid-djarhom, u għal dawk li jduru bihom nitolbu. Nitolbuk għal familji kollha tagħna, għal parroċċi kollha tagħna, mulej kattar fostna il-vokazzjonijiet nitolbu. Ħares mulej lejn il-familja tiegħek li San Pawlu San Luqa nislu bil-kelma tal-verità u għat-talb tagħhom ħeġġeġ bl-imħabba lilna l-koll li bil-grazzja tiegħek irċevejna il-fidej permezz tal-predikazzjoni tagħhom bi Kristus jedna. Serarina x-xorb ta' ruħ, imbierek Alla għal dejjem, il-qana mulej jumlu nidmu qoddimek, u għamil li kun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin nofru. Nitolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħi tagħkom ikun joġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Ilqa' mulej l-offerta tagħna u għamel li kull min jiġi hawn jitolbok jikseb il-qawwa tas-sagramenti u jseħħu x-xewqat tiegħu. Bi Kristus jedna, il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l fuq. Niżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwew xieraq tas-sew mulej Missier Qaddejs Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġej tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien iroddulek ħajr. Inti jogħġbok tagħmel fid-dar tat-talb fejn tqasmilna b'idejk miftuħa d-doni tiegħek u qatt ma tonqosna l-għajnuna tal-grazzja tiegħek biex int tagħmel minna it-Tempju tal-Ispiritu Santu, tempju jogħġbok kollu dija ta' ħajja qaddisa. Bil-ħidma tiegħek bla qiegħda inti tqaddes il-Knisja tiegħek l-għarusa ta' Kristu imxebħa ma' bini li jidher biex issebbaħha fis-sema bħala ferħana ta' kotra bla qies ta' wlied. Għalhekk mal-qaddesejn u l-anġli kollha infaħruk u intennulek bla qiegħda. Qaddejs mulej Alla tal-Eżerċitu. Osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbierek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet.
Qaddis tassew int mulej, inti lajn ta' Quddusija. Qaddes għalhekk nitolbu dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mirrajh ibati ħaj il-ħobs, ratt il-ħajr, qasam, tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu l-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekk ukoll wara l-ikla ħaj il-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-disċipli tiegħu u qal: ħudu u xorbu minnu l-kol, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan hu l-misteru tal-fidi, jinħabru l-mewt tiegħek mulej, għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni. U rradulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. Miċ-ċikun tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lienna li nieħdu semm mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerra mad-dinja kollha, u qed taqaf fl-imħabba flimkien mal-Papa l-jum, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Brian, David u Joe li jogħġbok issejħilhom għal għandek minn din id-dinja. Għamel li kif huma bil-magħmudija mietu f'ibnek u bħal ibnek, hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek jilxu xtawa għall-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-kol nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem. Flimkien mal-Verġni Mqazza Omma Alla Marija, ma' San Ġusepp, ma' San Ġorġ Preka, ma' l-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna u rridna nagħmlu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li jinti f'ismewiet, jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif fis-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma nafru lil min ħati għalina u la ddaħħalniex fi tiġrib iżda ħlisna mid-denja. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex nkunu ħielsa dejjem midnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-Apostli tiegħek inħallilkom isliem, nagħtikom islem tiegħi, la tħarix lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jinti trid fija, int li tgħix fis-Saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu il-paċi lil xulxejn. Ħaruf talla li tneħħi id-nubiet tad-dinja ħenna għalina.
bil-ħidma tal-Ispiritu Santu għadħajr l-din dan il-ġisem bid-dem għad-testija. Zommi dejjem fidillejn il-kmandamenti tiegħek. Tħallina qatt ninferet minnek. Dan hu l-ħaruf talla, dan hu li jneħħi jid-nobiet tad-dinja. Ħejjin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. ħanmu bil-bif ħanidu flimkien ir-ringrazzjament ta' wara qalbejn, ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsilni, passjoni ta' Kristu sabbalni, Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninferet minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġew waħdanek il-qani biex mal-anġli u l-qaddisin tiegħek infaħrek għal dejjem ta' dejjem. Amen. Nitolbu.
U Alla inti rrid li l-Knisja tiegħek hawn fl-ard narawha bħala sinjal ta' Ġerusalemm tas-sema. Nitolbuk biex bis-saħħa ta' dan is-sagrament inti tagħmel minnha t-tempju tal-grazzja tiegħek u ddaħħalna fil-għamara tal-glorja tiegħek. Bi Kristu siedna. Ħanejdu dawk it-tlieta vamarijiet li talbet il-Madonna minn dan is-santwarju. Nofruhom skont l-intenzjonijiet tagħna u għall-persuni li nixtiequ. Fosthom nitolbu wkoll għal dawk kollha li llum ser iżuru dan is-santwarju, jitolbu l-għajnuna ta' Omna Marija. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-murej miegħek, imbierek inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem bżonn. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. Il-ġurnata tajba lil kulħadd.